Is-Sinjura Monika Kawki hija winner oħra ta' 6 Week Challenge li għadu kemm għamilna riċentament. Qabel xejn, congratulations Monika. Mela, Monika hija waħda mill-winners għal-raġuni illi hi jew tilfet ammont ta' weight jew inches li tlabniha, jew inkella fl-opinjoni tiegħi u tal-coaches l-oħra ta' In Your Better Life rajna li fil-before and after tagħha kellha bidla biżżejjed sinifikanti għal dawk is-siġġimat li għadha kemm għamlet tal-imot li nażluha bħala waħda mill-winners. Tajjeb, ikollok għedina għara. Monik, inti qabel ma applikajt issa. X'waslek biex tajt għandi bżonn nibdel xi ħaġa. X'kienu l-affarijiet li xtaqt tibdel u għalfejn? Mela, bażikament xtaqt nbidel id-dera tiegħi għalfejn. Jiena wara li kelli tifla bqajt tqila. U jiena m'iniex mdorrija b'dik it-tip ta' fiżik u qed ma jistax ikun nagħmel xi ħaġa. Issa bejn kelli problemi u affarijiet oħra qed immissa il-problemi li nsolvuhom u issa qed naħseb għalija nifsi. Issa l-problemi li kienu għalija f'saħħti ġifieri ma stajtx nagħmel eżerċizzju daqshekk faċilment. Imma bis-saħħa ta' persuna li rajt li rnexxiela mhux ħaseb jismu. Li rnexxiela qed well known give it a try. U hekk għamilt. Bażikament So that's all for. Mela, issa. Ikollok taqsam daqsxejn l-esperjenza tiegħek inti. Once li deċiedi tibda l-programm, qabel xejn qed ngħidilna wkoll għalfejn għażilt dan il-programm mhux forsi alternattivi oħrajn, forsi xi prodotti jew xi sistemi differenti. Mela fejn għażilt dal-programm u forsi xogħġbok dal-programm il ħassejtu billi jgħinek. Mela, bażikament bħala programm diġà kelli idea żgħira ta' x'joffrux ma joffrix, so kont diġà aktar konvinta għal xiex kont jiena tieħla, so ovvjament ħadd għaliha. U naf jiena bħala persuna kien determinata. So jekk jiena jekk ngħid qed nagħmel xi ħaġa, ma nagħmilha u rrid nasal għalija. Dika jiena ma tantx il-bidu ma kienx faċli. Jiena tibda persuna hija ħobbni wara ħafna ġejjien, ħaxix ma nħobb xejn, ġifra li jaqta' qalbu ma jikolx ħaxix, you can still do it. Illi bdejt ma jina li possibbli ħassir, pero jina nipprova. U hekk għamilt. Għamil disciplina bejn nifsi u ddeċidejt illi. Illi mmorru għalija. Nġi għalija. Għażilt dan il-programm għax it-trainers kollha, nħaraq tal-ħadwarja, it-trainers kollha huma vera dedikati u jħobbu xogħolhom. Mhux ġast qegħdin hawnhekk biex jagħmlu klass tagħhom u jidħlu l-hemm klass isir familja minnhom. Napprezzaw ħafna. Monik, għal dawk in-nies li qed jaraw dan il-video u forsi huma wkoll qed iħossu l-bżonn li jinbidlu. Tajjeb, inti x'parrina tagħhom u anke forsi nistennew in-nies li jgħidu ma' In Your Better Life, nagħmel xi ħaġa oħra x'imkien ieħor, x'ħadd tgħidilhom lil dawn in-nies? Il-parir tiegħek naħseb jgħid iktar il-dan. Mela, bħala parir li nagħti jekk int persuna li taqta' qalbek tajjeb li l-ewwel ħaġa tipprova. Jekk ma tippruvax ma tafx jekk tistax tasal. So, x'għandek tagħmel, tiġi hawn, tiċċempel, tibbukja, tiġi għall-classes, titagħmel ħiltek. Prosit. Jekk inti s-soltu jiena titrenja sija fil-ġimgħa, prova mel satejn, dawk is-satejn jiġu riżultati. Tajjeb ħafna. Xi tgħidilhom forsi kienu bdorri dik is-sija training ma nafx darbtej fil-ġimgħa tlieta fil-ġimgħa, x'differenza ħassejt fil-każ tiegħek inti jekk ħassejtek x'aħjar nofsija sessions u għalfejn? Għalija nofsija session hija tal-ġenn. Għal raġuni waħda. Tifla għadha toddler, ħin m'għandix, qed imur dar insajjar, meta nsajjar, biex nitfalla xi kisma lil-raġel. U ovvjament ipprova tilħaq mal-ħajja, ġifieri jekk taħdem ġenitur, il-ħajja tiegħek ma ġemel maġra nofsija hija biżżejjed. U dik il-nofsija ta' kuljum inti qed taqta'ha ftit imbarazzi li tweled. Proset tassew, m'għandix iktar nistaqsik għax għall-lajb inti kettilna kollox. Monik, bħala waħda mill-winners Sara, ħanippreżentalek daqsxejn. Dan iċ-ċekk ħadok iżommu wkoll jekk jogħġbok għax jiżbilanċjani kbar minni wkoll. Mela, mill-ġdid ħanejdlek prosit. Ħanoħodlok daqsxejn jibdek, ħanimxi lura xi fotografer ta' ċanfritni, tajjeb. Apparti minn hekk, Monik, nawguralek illi dawn l-ewwel sitt ġimgħat kienu l-ewwel sitt ġimgħat tal-vjaġġ ta' fejn li nixtieq li tasal. Jiġifieri kif kellimna miljun darba. L-ewwel sitt ġimgħat huma l-aktar importanti fis-sens li they get you going. Però mbagħad dik importanti ħafna għax ikella riżultati ħaġa sejrin.
in reverse. Dik importanti. Proset mhux dik,